Il-fiduċja fil-qrati Maltin qiegħda tonqos, dan hekk kif inqas nies saru jemmnu fl-indipendenza tal-ġudikatura. Skont l-aħħar stħarriġ huwa biss ftit anqas minn nofs il-poplu Malti li jemmen li l-awtonomija fil-ġudikatura hi tajba ħafna jew tajba sa ċertu punt. Il-figuri li ħarġu minn studju tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, juri li din is-sena 45% biss tal-poplu Malti jemmen li l-indipendenza tal-qrati Maltin hi tajba ħafna jew tajba sa ċertu punt. Din l-istatistika tfisser li mis-sena l-oħra l-hawn il-fiduċja tal-poplu Malti fis-sistema ġudizzjarja naqset b'5%. Din l-informazzjoni maħruġa mill-Eurostat ibbażata fuq il-perċezzjoni tan-nies dwar kemm jemmnu li l-qrati huma indipendenti fl-istati membri fl-Unjoni Ewropea. Skont il-figuri meħuda fuq skala Ewropea, jidher li l-maġġoranza jemmnu fl-indipendenza tal-ġudikatura. Fil-fatt, il-fiduċja medja fl-Unjoni Ewropea tikkuntrasta ma' dik tal-poplu Malti, e kif 56% tal-poplu Ewropew jemmen li l-ġudikatura hi indipendenti. Jiġifieri żieda ta' perċentwal fuq is-sena li għaddiet. L-ogħla fiduċja fil-qrati ġiet irreġistrata fid-Danimarka b'87%, filwaqt li l-inqas fiduċja fl-indipendenza tal-ġudikatura tinstab fil-Kroazja.